Quddiem il-proposti tal-Gvern li l-elezzjonijiet li ġejjin tal-Kunsilli Lokali jistgħu jkunu kkanċellati jew ikunu posposti, is-Segretarju Parlamentari José Herrera li sa ftit ilu kien responsabbli mill-Kunsilli Lokali jsostni li l-Gvern m'għandu l-ebda intenzjoni li jxekkel id-demokrazija, iżda jekk isir dan hu jirriżenja. Il-żgur Labour Party m'għandux intenzjoni jinaqqas b'xi mod demokrazija. Jekk jagħmel hekk jien ikun l-ewwel wieħed li nirriżenja. Għax jiena l-iktar ħaġa għażiża għalija li jien fissat fuqha hija demokrazija. Il-kwistjoni ta' terminu tal-Kunsilli Lokali tinsab fuq l-aġenda tal-opinjoni pubblika bil-Gvern ikun akkużat mill-Oppożizzjoni li se jkun qed ixekkel id-demokrazija u l-vuċi taċ-ċittadini jekk dawn l-elezzjonijiet ma jsirux. Ir-raġuni li ġab il-Gvern wara din il-proposta dik li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jiswew ħafna flus, iżda José Herrera ma jpoġġix l-aspett finanzjarju bħala raġuni ewlenija. L-elezzjonijiet huma lek il-flus. Però jiena għandi l-opinjoni tiegħi għaliex wieħed jista' jiġġustifika terminu differenti u kont inħossajna meta kont involut fil-Kunsilli. Hija l-polarizzazzjoni żejda. Għandek żewġ naħat tal-Kunsilli elezzjonijiet f'żminijiet differenti. Għandek imbagħad l-elezzjoni tal-Parlament Ewropej, għandek imbagħad l-elezzjoni tal-Parlament. Għandek tension politika għaddejjin kollu. José Herrera jsostni li t-terminu tal-Kunsilli mhux xi ħaġa drammatika marbuta bil-Kostituzzjoni u li din mhix kwistjoni fundamentali, għalhekk hu qed jieħu l-pożizzjoni tal-Gvern. Bħala membru tal-Gvern nieħu l-pożizzjoni qed jieħu l-Gvern. X'inhuma l-opinjiet personali tiegħi ftit għandhom relevanza, mhux qed ngħidlek għandi għadek u għandi għadek, però naħseb la din mhix xi ħaġa li torqodni fundamentalment. Jina għandi nieħu u għeket nieħu naqbel ukoll li għandi nieħu l-pożizzjoni tieħu l-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari sostna li l-Kunsilli Lokali għandhom jingħataw iktar poteri u awtonomija.